il-paċi maħku għanbib. Kienem tlet kappellani u d-deċidew li ħorġu ġurnata fl-imkien, suppost biex jistriħu ma xorta d-diskors u għafu l-parroċċa u problemi tarka u identifikaw problema li kienet komuni għat-tlieta fil-kampanari taħħom kien qed ikun hemm ħafna frifet il-lejl. U wieħed qal jien tlajt biex kubetta, dejt nisparalhom, għal imma kull ma għamilt taqqabt il-kampnar għax huma jitilqu daqsxejn u jarġgħu jiġu għas il-qatt wieħed. L-ħor qalu li ma konx daqshemm violenti, qalu tlajna b'xibka, qbadnihom, qbadna ħafna, morna fil-kampanja, irħejnihom hemm, imma sakemm irġajna l-parroċċa daw kienu ġo qabbilna fil-kampnar. Qabeż it-tielet wieħed qallu għallhom mela jien għamilt l-ħjar, għallu x'għamilt. Għallhom jien tajthom il-griżma tal-isqof u ma raġgħux resqulhom laqgħa l-katekiżmu u laqgħa sal qudies. X'ħassra hu li ħafna mit-tfal u l-adolexxenti tagħna il-formazzjoni parrokkjali tagħhom qed tieqaf ħeżrem mal-griżma anke sal-griżma tkun ħafna drabi. Għax ħafna drabi laqas nifhmu l-raġuni. Għagġili s-sib minn jajlek u ġenwinament, fadra ħna familja tajba, l-iskola jgħalmu għom ħafna religjon. Verità. Immem ħagġa li mistaw xitu għilom l-familja u laqas l-iskola. Li huwa l-inseriment fil-ħajja tal-komunità. Ek tmur fi klasi ta' dottrina, l-lum s-sib tfal ġejjin minn 20 skola differenti. Kiku ma jiltaqgħu xejn, ma jiltaqgħu għad fuq livell ta' komunità. Iġri anki hemmhekk kun qed tinbena l-komunità li mbagħad dik il-komunità katechetika tintroduċihom għall-komunità liturġika. Ħaj jitraw ikunu marbutin ma' komunità. Illum fil-Vanġelu San Mark jidentifika tliet momenti. Anke San Luqa u San Matteo jidentifikawhom ukoll. Imma San Luqa barra milli jidentifikhom għat-tnax bħalma jidentifikhom San Mark illum għat-tnax għall-apostli ngħidlek għas-saċerdoti, San Luqa jidentifikhom ukoll l-istess għat 72 meta bagħthom 2-2. U x'inhu huma da tliet momenti, da tliet realtajiet? L-ewwel qed għandek il-vokazzjoni. Aħna m'għandniex insara x'kombinazzjoni twilidna Malta u kombinazzjoni twilidna familja reliġjuża nisranija kattolika, mal-kuntrarju. Alla permetta li netwildu Malta f'pajjiż kattoliku, familja kattolika, għax rid isejħilna. Rid jagħtina l-privileġġ li niġu witch in witch immedjatament minn xkunitna mal-kelma talla, mal-persuna ta' Ġesu Kristu. Il-vokazzjoni. Imma Alla mhux kapriċċjuż, Alla ma jagħmilx privileġġi hekk bl-addoġġ, sempliċement għax ikollu grazzja ma' xi ħadd. Imma mal-vokazzjoni jorbot il-missjoni, għandek it-tieni element, aħna mibgħubtin biex dak li ħadna aħna naqsmuh mal-oħrajn ħalli jkunu xxurtjati u ma wkoll. Imma in between, u għalhekk bdejt dik l-istorja, Ġesu daħal l-istruzzjoni, il-formazzjoni. Kien jibbagħthom, ma kienx joqgħod jistenna li jkunu perfetti biex jibbagħthom, imma kull darba li jibbagħthom jiġu jirrapportaw x'għamlu, kif marru, fejn marru tajjeb, fejn marru inqas tajjeb, u Ġesu jerġa' jgħallimhom fuq metodu, fuq kontenut, imma l-formazzjoni kienet kontinwa. Hija ħasra li l-formazzjoni reliġjuża tagħna iktar baqgħet ikunu kbar il-bżonnijiet tal-lum b'kull ġurnata taqla sfidi ġodda li ma stajniex nantiċipawhom 10 snin, 15-il sen ilu. Bil-forsi li tkun aġġornat kemm importanti l-formazzjoni permanenti tagħna. L-omelija tal-ħadd għandha l-valuri tagħha, imma mhux biżejjed. Bniedem li jimpurtah mill-fidi tiegħu u mill-apostolat tiegħu għax għandu missjoni. Għandu jħoss il-ħtieġa li kontinwament b'kull mezz li jista' aw korsijiet, aw għdiet, aw gruppi, aw weekend retreats. Xejn mhu perfett għax kollox magħmul mill-bnedmin, imma toqgħod sejra jekk tista' żarma mill-ħajja kollha. Inħeġġilkom ħafna biex din l-formazzjoni permanenti nogħduha b'serjetà, ħalli nikbru fil-fidi tagħna u nifhmu iktar l-impenn tagħna li l-fidi tagħna naqsmuha mal-oħrajn. Il-paċi magħkom.